Il-kawża in kwistjoni kif taf għadha m'għaddietx inġudikat għaliex għadu għaddej it-terminu tal-appell, ġala darba s-sentenza tgħaddi inġudikat u allura tiġi definittiva, il-Gvern se jkun qed jieħu il-passi kollha li huma permessi mill-liġi sabiex jiġi kawtelat u protett l-interess nazzjonali. Ministru, għalfejn qed tkomplu tirreżistu l-inkjesta pubblika dwar il-każ ta' John Paul Sofija? Ħalli inwiġbek dwar din id-domanda wkoll għax din hija domanda li hija distinta minn dik ta' qabilha, ma nafx jekk segweġ dak li għadni kif għadd fil-Parlament ftit tal-minuti ilu, kull min huwa responsabbli għall-akkadut irid jaffaċċja l-ġustizzja mingħajr dewmien. U għalhekk nippretendi li l-Oppożizzjoni tingħaqad mal-messaġġ li għaddejt ftit tal-ħin ilu, jiġifieri li mhuwiex aċċettabbli li jkollok maġistrat inkwirenti li aktar minn 3 xhur wara li seħħ l-inċident fatali għada sal-lum il-ġurnata ma lqitx il-proċess verbal biex ikunu jistgħu jinħarġu l-akkużi kontra min huwa responsabbli.